Charlene Aquilina, sit ta' proprjetà f'Buġibba fejn kienet tgħix fil-passat il-Filippina, akkużata bil-qtil tas-sieħeb tagħha, kienet għamlet rapport mal-pulizija wara li rċiviet messaġġ mingħand Mayumi Santos Patasil fejn qaltilha li tixtieq tmut u li forsi jkun aħjar għas-sieħeb tagħha li dan jiġri. L-istess Aquilina qalet li beżet li kienet se tagħmel xi suwiċidju u għalhekk ċemplet lill-pulizija biex tipprevjeni milli tiġri xi ħaġa kera. Dan ħareġ fil-ġuri ta' Mayumi Santos Patasil ta' 48 sena mixlija bil-qtil tas-sieħeb tagħha Marcellino Sarraza li seħ 4 snilu fil-Melliħa. Matul is-seduta xehet is-surġent Melkin Paċ mill-iskwadra tal-omiċidji u qal li fit-2 ta' Lulju ta' 4 snilu kienu formati li kien seħħ omiċidju fi triq il-Fortizza il-Melliħa. Malli wasal kien diġà qed isir sħarriġ min-naħa tal-pulizija fejn irriżulta li l-vittma kien Filippin. Kien infurmat li l-mara kienet ċemplet lassa u qalet li kienet ġiet imsawta u li kienet fejn supermarket. Meta staqsewa fejn kien ir-raġel qaltilhom li kien id-dar, qalet lill-pulizija li r-raġel tagħha kellu sikkina f'idu u daħħalha f'żaqqu. Il-ġuri qed jinstema' quddiem l-imħallef Consuelo Xerri Herrera fejn il-mara qed twieġeb mhux ħatja għaż-żewġ kapi ta' akkużi miġjubin kontrija. Fl-investigazzjonijiet tal-pulizija irriżulta wkoll illi Mayumi Santos Patasul telqet mir-residenza b'bagalja kbira war li kienet qatlet lil Marcellino Sarraza u marret għand koppja oħra Filippina, iżda dawn ħassewhom skomdi ħafna u rrifjutaw li jħallu lill-akkużata torqod hemm dak il-lejl. Fil-fatt Mariam Capina Castillo kienet ikkonfermat li Mayumi Santos Patasil kienet qaltilhom li kellha argument kbir ma' Marcellino u li tagħtu daqqa ta' sikkina u li hi ħasbet li kienet se tqatlitu. Mill-investigazzjonijiet li kompli twettaq il-pulizija irriżulta illi Mayumi Santos Patasil kellha ossessjoni kbira fuq il-partner tagħha. Hi kienet tibgħat lil nies oħra messaġġi u telefonati li t-tonalità tagħhom dejjem kien wieħed ta' ossessjoni bl-akkużata issegwi l-passi tal-partner tagħha għax jibdiet tiffissa dwar il-possibilità li kienet ikun ma' nisa oħra. Fil-fatt anke l-ġirien tal-akkużata stess ikkonfermaw illi ta' spiss kienu jisimgħu lill-akkużata tiġġieled mal-partner tagħha fil-waqt li l-ġirien ibdeskrivewh bħala raġel kwiet. Il-prosekuzzjoni qed titmexxa mill-avukati Kayli Bonnet u Etienne Savona mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. Għal-Filippina qed jiedu l-avukati Simon Mikallef Stafraċ u Julia Mikallef Stafraċ. Il-każ kien investigat mill-ispetturi Godwin Xerri u Sean Pony. Intant l-erba' stess sar ukoll l-aċċess fil-post fejn seħħ id-delitt fl-2021.